Għalkemm l-istess il-mara tara di show fil-bidu ta' ħlas ma jfissirx li dakinhar ħatidħol fil-ħlas. Ġieli jaraw ix-show u mbagħad il-ġimgħa ta' wara. Anzi, ħafna iktar importanti illi fil-ħlas fl-istadju ta' ħlas attiv il-mara tibqa' attiva. Għaliex jekk ħatoqgħod il-ħin kollu fis-sodda l-uġigħ ħajinħass iktar. Għan l-istadju il-contractions jitqawwew iktar mill-li semmejna, jibdew jiġu iktar frekwenti u jiżdiedu fl-intensità. Issa f'dan l-istadju jiena nemmen li l-istint tal-om huwa importanti ħafna. Nilqakom għal episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandi mistiedna speċjali miegħi. Għandi lil Nadesh li hija midwife u qed nirreferi lejha bħala mistiedna speċjali għax Nadesh kienet qed tassistini fit-twelid tal-Luk li kien twelid speċjali. Ovvjament tnejn li huma jkunu speċjali imma kien twelid li ħanejt jekk kelli xi ħaġa f'moħħi u ovvjament in-natura ippermettiet allura kien xi ħaġa ovvjament għall-qalbi u speċjali bqajt niftakru. U l-midwife għad niftakaraw kollu l-lum il-ġurnata dawana hawnhekk fuq il-podcast. Iwa vera, kif inti Nadesh li għennet? Grazzi ħafna tal-qajt l-istedina tiegħi li nitkellmu hawnhekk illum. Tgħidilna xi ħaġa dwarek? Jiena Nadesh kif qed tajjeb inti graduate bħala midwife u bħalissa naħdem id-delivery suite ġewwa Mater Dei. U llum ħan nitkellmu propju kif semmejt id-delivery suite fuq il-ħlas. Fuq il-ħlas. ħanitrattaw żewġ suġġetti għal qalbi ħafna li t-tnejn huma relatati mal-ħlas. L-ewwel wieħed huwa fuq l-istadji ta' ħlas u ħanimxu ħaniddiskutu propju kif il-mara tibda fil-ħlas u kif jispiċċa l-ħlas. U ħanitkellmu wkoll fuq il-metodi naturali li l-mara tista' tuża biex ittaffi ftit mill-uġigħ u tħoss aktar komda waqt il-ħlas. Ekku. Il-ħlas meta jibda per se, meta nħoss l-ewwel weġġa'? Mela ara d-diskussjoni se titratta il-bidu tal-ħlas, mela s-sinjali u s-sintomi tal-bidunet tal-ħlas. Ħa titratta wkoll fuq l-istadju attiv, ġifieri meta l-uġigħ mbagħad jirranka. Ħanitkellmu wkoll fuq dak l-istadju meta l-mara tibda tħoss ħafna pressure fil-parti tagħha u ikun wasal il-waqt li tibda timbotta. U ħanitkellmu wkoll fuq dak l-istadju propju ta' twelid. U l-mumenti imminenti ta' wara l-ħlas. Tajjeb ħafna. Issa, kif jibda ħlas? Mela tajjeb ngħidu illi il-ġisem ikun ilu jipprepara għal-ħlas, tajjeb ma jidħolx fil-ħlas overnight. U il-mara tkun ilha tinnota xi tibdil f'ġisimha u sinjali u sintomi li qisha l-ġurnata tal-ħlas qed toqrob. U dawn is-sinjali u s-sintomi ħanitkellmu fuqhom issa. Issa qabel ma ngħaddu għalihom xtaqt nirrimarka illi is-sinjali u s-sintomi li ħanitkellmu fuqhom huma normali għal mara illi tkun waslet lejn l-aħħar ta' tqala u tkun qed toqrob lejn il-ġurnata tal-ħlas. Però l-istess sinjali u sintomi mhumiex mistennija għal mara illi tkun għadha jew fil-bidu ta' tqala jew inkella tkun għadha ma lqietx is-36 ġimgħa. Ir-raġuni hija minħabba ir-riskju jew ta' korriment jew inkella ta' twelid qabel iż-żmien. Allura f'dawn il-każijiet aħna dejjem nissuġġerixxu li l-mara jekk tħoss xi sinjali u sintomi titkellem mal-professjonisti u mal-professjonista li tkun qed tieħu ħsiebha. Ekku, jekk tħoss daw is-sintomi li normalment ikunu assoċjati mal-ħlas. Eżatt. U li jkun qabel iż-żmien. Ekku. Tajjeb. Issa qabel ma nkomplu niddiskutu da li għandna f'moħħna llum, xtaqt ukoll ngħid illi kull mara u kull koppja tgħaddi mill-ħlas b'mod uniku, l-esperjenza tkun uniku għalija. Jiġifieri għalkemm hawnhekk ħanitkellmu fuq
stadji, imma fil-verità jaf il-ħlas tant jaġġel illi lanqas ikun hemm forma ta' stadji. Ta' stadji fil-verità. istrekku. Ġifieri mara ma tibdix taraf milli ma stadju qed tgħaddi. Tajjeb, jista' jkun ukoll illi xi wħud mill-informazzjoni li ħan iddiskutu llum ma tapplikax daqshekk għalija taħseb għaliex għandha pjanata ċesarja. All right, ekku. Minħabba raġunijiet mediċi. Issa li xtaqt ngħid huwa illi għalkemm wieħed ikollu ċesarja pjanata, it-talim fuq il-ħlas normali mhux xejn mitluf. Ekku. Għaliex fil-verità il-mara tista' tidħol fi ħlas spontanju qabel iċ-ċesarja ma sseħħ. Allura tajjeb tkun taf xi jkun qed jiġri. X'ikun il-proċess, ekku. Tajjeb. U nimmaġina illi għax inti semmejt kull bejt ikun uniku. Fil-verità naħseb anka mara li tesperjenza bert it-twelid Tieni, eżatt. iktar minn darba ikunu differina ngħid għalija l-esperjenzi kienu kompletament differenti. Għadna kif nitkellmu qabel. Ġifieri, u nimmaġina li jekk nerġa' xi darba ngħaddi minnha ħatkun differenti minn daw it-tnejn. Ġifieri hija xi ħaġa kważi bħad DNA, one for each baby, one for each mother and L-ewwel baby. qed il-ġisem dak iż-żmien ikun differenti mill-ġisem ta' 3 snin qabel, eżempju, veru. jew inkella ta' sena qabel, u l-baby huwa differenti. Il-pożizzjoni tal-baby tkun differenti. Kull ħlas huwa differenti, anka fuq l-istess mara. Tajjeb? Yes. Issa, x'inhuma is-sinjali, is-sintomi tal-bidu tal-ħlas? Issa tajjeb ngħidu illi meta mara tara daw is-sintomi jew tħoss daw is-sintomi illi ħanitkellmu fuqhom, tkun fil-bidu tal-ħlas, jiġifieri ma jfissirx illi ħatidħol fil-ħlas attiv illum bil-fors jew inkella għada bil-fors. Għandna nagħtu ftit ċans sakemm il-ħlas jirranka. Okay. Tajjeb. Uħud mis-sintomi huma uġieħ fid-dar, skumdità fid-dar, dardir, jew inkella anka vomiting, jista' jkun ukoll, diarrhea. Issa, il-Braxton Hicks li tkun ilha tħoss l-om dawk isu uġieħ irqi mid-dar għal-qudiem, għax ħafna midrabi lejn l-aħħar il-mara tibda tesperjenzhom, jibdew jitqawwewla meta tidħol fil-bidu tal-ħlas. U din id-darba ma jiġux għal sija satejn u mbagħad jifqu, din id-darba jiġu jibqgħu hemmhekk, jibdew jiżdiedu fil-frekwenza u jibdew jiżdiedu fl-intensità. All right. U l-om tibda tinduna fejn, eżempju, l-ġimgħa l-oħra kelli waħda f'sija u mbagħad waqaf kollox, jew 3 f'sija waqaf kollox. Illum li bdejt fil-bidu tal-ħlas ġew 2, 3 f'10 minuti u komplew jiġu regolari. Il-Braxton Hicks, per eżempju, jista' jagħti il-każ illi kun hemm xi ħadd illi pereżempju tiġuh kull 5 minuti. Għamel sija, jew forsi satejn, u mbagħad waqaf kollox għax ġieli smajta mhix daqshekk komuni ma ġieli smajta. Jista' jkun fil-fatt il-ġisem jibda jipprepara kif edna minn ġimgħat tal-ħlas u dal-Braxton Hicks li nsejħulhom in lay terms false contractions jibdew propju minn ġimgħat qabel għalfejn jgħidulhom false għax jiġu tik qisu ħiel li ħajibda l-ħlas u jieqaf kollox fil-verità. Sinjal ieħor qabel mal-bidu tal-ħlas hija tibdil fiż-żaq tal-mara. Tibda tinnota illi qisu il-baby niżel iktar. Inqatat l-isfel. Inqatet l-isfel, eżatt. Tibda tħossa iktar komda biex tiekol u biex tieħu nnifs għax issa l-baby niżel l-isfel. Imma aktar diffiċli biex timxi. Il-laħwa mela x'inhu? Tinżel fuq l-irkoppa, tagħmel l-eżerċizzju. U fil-verità huwa bżonn jusa għaliex il-mara biex tidħol fi ħlas huwa importanti li r-ras tkun niżlet l-isfel. Eżgur dik naħseb jiġri hekk meta r-ras tal-baby tkun ġiet engaged ngħidula naħseb u daħlet fl-adam tal-pelvis. All right, okay. All right. U apart il-Braxton Hicks,
ġili jkun hemm xi tibdil fid-discharge u xek. Iwa, jista' jkun illi anka fil-bidu tal-ħlas, l-om qabel ma tidħol fil-ħlas tibda tinnota li discharge it-tisfija qed tiżdied. Okay. Imma fil-bidu tal-ħlas ġieli n-nisa jaraw dik li tissejjaħ show li tkun tisfija konċentrata, iktar maquda, tkun daqsxejn heavy ukoll, bil-ħjut irqaq ta' demm. Tajjeb? Ekku. Imma għalkemm l-istess il-mara tara di show fil-bidu ta' ħlas ma jfissirx li dakinhar ħatidħol fil-ħlas. Ġieli jaraw ix-show u mbagħad il-ġimgħa ta' wara jitlu fil-ħlas. Ikonna każijiet ukoll fejn jaraw ix-show u dakinhar stess jitlu fil-ħlas. Però xejn mhu garantit. Fil-fatt għal daw ir-raġunijiet fil-bidu tal-ħlas il-progress ikun slow u fil-fatt għal din ir-raġuni aħna nissuġġerixxu illi l-om sakemm tkun komda tiqpa d-dar. All right. Għaliex ma tagħmilx sens illi tiġi minn kmieni l-isptar. Għandha tieħu l-opportunità timmobilizza, tibqa' well hydrated, titkompli bid-dieta tagħha normali u tkun fl-ambjent tagħha tkun iktar komda. Aħna ngħidu illi il-mara għandha tiġi l-isptar meta jitqawewla sew l-ġieħ u ma tibdix tikkopja sew. Ġieħu jkollha tħoss li għandha bżonn xi mediċina biex tgħinha taffi l-ġieħ. Għandha tiġi wkoll l-isptar meta ma tibdix tħoss il-baby jiċċaqlaq jew inkella tara illi tkun biddel jew ikun biddel il-pattern tiegħu taċ-ċaqliq u tad-daqqiet. All right. Meta tibda tara xi demm illi jkollha bżonn tbiddel il-pads għax tibda iċċappas il-qalziet sewwa. All right. Jew inkella meta jinfaqa l-ilma. Okay? Għax hawn min jibda bil-ħlas mhux bil-contractions, jinfaqa l-ilma u contractions ma jkunx hemm. All right. F'dal każ tal-ilma, s-sinjal tal-ilma mhux xejn emerġenza, sewwa tista' tinħassel, tista' tipprepara l-affarijiet bil-mod, il-mara. All right. U tiġi bil-mod l-isptar. Ġifieri ma jkunx hemm xi ħin minn meta jinfaqa l-ilma sakemm jitwellet il-baby jkun hemm xi ħin partikolari? Le, m'hemm xi ħin partikolari, imma aħna qisu ngħidu li within 4 to 6 hours l-ġieħ minn wara li jinfaqa l-ilma għandu jirranka daqsxejn. All right. Tajjeb. Mbagħad l-om tibda tiġi ftit l-isptar meta hi ma tkunx qed tħossha komda. Jiġifieri fil-verità sakemm ma jkunx hemm messaġġ dan li bdejt issemmi ta' dimija. Jew lill-baby f'daqqa waħda waqaf jiċċaqlaq. Ekku. Meta jkun beda l-ġieħ ftit id-dar u ovvjament l-om qed tibda tirrealizza x'inha ħanejtek jiena meta dejt minna meta beda l-ġieħ id-dar jisa kalbidu bda tgħid ma tgħid vere u Brixton Hicks, jiġifieri jisek iddum tistenna. Hemm xi ħaġa li tista' forsi jkun tagħmel pereżempju jekk tintefa' f'banju toqgħod kwieta, relax. Jekk ikun false labor jieqaf. Jekk ikun false labor ħajjieqaf, ġieli anke meta tieħu żewġ Panadol, paracetamol, plain paracetamol, xejn mediċina miżjud magħhom. Wara ftit jieqaf jekk ikunu false contractions, jekk ikunu true ġieli anke l-paracetamol lanqas jibda jaħdem fil-verità. Ekku. F'każ li il-mara ma tkunx ċerta jekk għandix tiġi tiqpa d-dar jew inkella tiġi l-isptar, tista' titkellem mal-professjonist jew il-professjonista illi tkun ħadet siba waqt itqala ħalli tiġi gwidata dwar x'għandha tagħmel. Jew inkella għax id-delivery suite miftuħ 24/7 tista' tiġi ċempel l-isptar u titkellem ma' midwife ħalli tgħidil eżattament x'għandha tagħmel. Issa ħafna mid-drabi meta l-om ċempel aħna nigwidawha dwar x'tista' tagħmel biex iħoss aħjar anke d-dar. U l-ewwel ħaġa li ngħidula importanti li jekk tħoss il-bżonn li tistrieħ tieħu l-opportunità biex tistrieħ. Imma importanti ħafna illi żżomm ruħ attiva. Tajjeb, tmur mixja jekk tkun matul il-ġurnata,
tuża il-bird ball jekk ikollha l-bird ball, tkompli bl-eżerċizzi li kienet tagħmel waqt it-tqala. All right. Tuża n-nifsijiet, tieħu nifsijiet fondi minn imriħira u fit-tul. Kif qed tajjeb inti tista' tieħu banju sħun, importanti li ma jkunx sħun esaġerat. Mhux jaħraq, ikun tajjeb. Għax is-sħana toffri ftit comfort. Iva, Imma mhux li jkun eżatt li jaħraq iż-żejjed. Eżatt. Tista' tagħmel użu mill-hot water bottle jew inkella heat packs fuq dara jew fejn tkun qed tħossha skomda. Tista' tgħid anke r-raġel biex jagħmilha xi messaġġ eżempju ġu dara, ħafna drabi l-ommijiet jikkomplejnjaw ħafna bluġieħ fid-dar. Iva. Maċ-ċinturin tad-dar u messaġġ jew inkella continuous pressure fuq id-dar se tgħin ħafna. Tajjeb. L-użu tal-essential oils tieħu l-opportunità kif qiegħda d-dar forsi tqabbad xi diffuser bil-lavender. Once li tiġi l-isptar, diffusers ma jistgħux jintużaw. All right. Tajjeb, però hemm metodu dwar kif jistgħu jintużaw. Tista' pereżempju tagħmel xi taqtira u hekk. Tistgħu tagħmlu xi taqtir jew inkella eżempju nxarbu face cloth jew inkella xi maktur u nagħmlu 3 drops eżempju tal-lavender fuq il-face cloth. Tajjeb ħafna. U dak meta jinfaqa l-ilma hemm xi gwidi, pereżempju għax ġieli ovvjament meta l-ilma jiġi bħala gax u ma jux ħajkun hemm dubju li hu l-ilma. Eżatt. Imma ġieli jiġi ftit. Eħe. Ġieli meta l-om ma tkunx ċerta ara meta ċempel u tgħidilna ħassejt gax kbir ta' ilma. Mort il-bathroom baqa' nieżel qisu li ma tibdix tikkontrollah. Hemmhekk ikun infaqa l-ilma. Tajjeb, però ġieli jkollna każ fejn l-om eżempju tkun libsa carefree tmur il-bathroom u ssib il-carefree mimlija kollha. Imma tgħid din tisfija għax żidet li tisfija u inkella għax ilma. Ħafna mid-drabi nissuġġerixxu li toqgħod xejn la ġemba fuq is-sodda. Tbiddel qabel ma tagħmel dan, tbiddel il-carefree, tilbes pad, tagħmel sija la ġemba, once li tqum biċċaqliq jekk ikun infaqa l-ilma ħafna drabi jinżel f'ammonti iktar milli tkun sabet. All right. U hemmhekk tiklarifika illi vera ikun infaqa l-ilma. Jekk imma tiqpa inċerta dejjem għandha tiġi l-isptar. L-iktar jerġgħu jibgħatu għajdu nisma' mhux l-ilma. Għax aħjar hekk, aħjar uf milli Ekku. Aħjar milli ikun għax nimmaġina jkun hawn min jinfaqa l-ilma u l-ġieħ literalment ma jibdix waħdu. Iva. Għax l-ġieħ war li jinfaqa l-ilma jista' jagħmel 4 sa 6 sigħat biex jirranka daqsxejn. Jista' ma jibdix lanqas. Il-laħwa u hemmhekk ikun hemm bżonn. Ikollna bżonn illi nużaw is-syntocinon drip, il-hormonal drip biex nistimulaw l-ġieħ. Ħafna drabi imma jibda jirranka waħdu. Tajjeb ħafna. L-ommijiet m'għandhomx jaqtaw qalbhom li l-ġieħ mhux ħajjiġi għax jekk naħsbu li mhux ħajjiġi vera ma jiġix imbagħad. Mhux hekk, eżatt, vera. Mela, l-istep li jmiss li morru l-isptar din ħafna labor u ġieħ li maħniex nissapportu issa. U ħafna drabi jkun f'dak il-mument fejn jibda l-istadju attiv tal-ħlas. Meta l-ġieħ jiżdied fl-intensità, jiżdied fil-frekwenza, il-mara tibda anke tħoss ħafna pressure fil-parti tagħha għalfejn għax issa r-ras il-contractions ikunu għenu li l-ras tat-tarbija tinżel iktar fl-għadam tal-ġenb, fl-għadam tal-pelvis, u r-ras propju tkun qed isserraħ fuq il-warrani. Tajjeb. All right. Allura ma kull weġġa l-om li tibda tħoss, dik il-weġġa ħad tikrea iktar pressure bejn ir-ras tat-tarbija u l-warrani. Tajjeb. Ikun hemm punt fejn anke l-om tibda tħoss il-bżonn li tibda timbotta. All right. Ma sakemm il-midwife ma teżaminaħiex u tgħidilha li l-għonq tal-utru miftuħ kollu, ġifieri jkun tela kollu jkun infetaħ 10 centimeters. Il-mara
il-mara għandha tipprova ma timbuttax daqshekk, tajjeb. All right. U mbagħad once li tkun 10 centimeters il-mara tista' tibda timbutta. Aħna ngħidu għandha tisma' minn ġisimha, ġifieri Ekku. jekk ġieta weġa u xtaqet tisrih f'dik il-weġa, tisrih, jekk kollox ikun mhix isew. Jekk ġieta weġa u għandha l-bżonn li timbotta, għandha timbotta. Tajjeb. Tajjeb ħafna. U meta ngħidu active labor, meta jibda dak l-uġieħ, dak l-uġieħ jista' jibda pereżempju anke jekk tkun għandek miftuħa wan jew ħafna drabi jibda iktar meta pereżempju tkun miftuħ iżjed, active labor. Ara, active labor ħafna mid-drabi jibda meta l-uġieħ jitqawwa sew u nibdew naraw progress. Tajjeb. Però ġieli ikonna ommijiet fejn ikunu 1 cm dilated jew inkella 2 cm dilated u jesperjenzaw l-istess uġieħ. All right. Però xorta jkunu għadhom fil-bidu tal-ħlas. Il-ħlas attiv jibda meta jibda jkun hemm progress. Meta tibda tmexxi u l-ġisem qed jinfetaħ. U jiena naħseb li l-baby in-natura fil-verità, il-fatt li jkun qed jinżel l-isfel u jimbotta fuq li warrani, kollu huwa proċess biex jgħin li jinfetaħ is-cervix fil-verità. Kollox jimxi jitfit. Eżatt, fil-fatt il-progress mhuwiex biss ma jirreferix biss għal progress li jiġri ma l-onq tal-utru, meta l-utru jiġi iktar il-qudiem, ġifieri jibdel il-pożizzjoni tiegħu, jirqa' bħala konsistenza jiġi iktar soft ħafna. Jinfetaħ ten, mhux dak biss bħala progress għandna nagħtu każ, imma ir-ras tal-baby wkoll. Għax inutli l-onq tal-utru jinfetaħ u r-ras teqpa' fuq. Tajjeb, kollox jaħdem id-fit. Ġifieri il-pożizzjoni tar-ras ukoll hija importanti. L-ormoni fil-ġisem tal-mara ukoll jitqies bħala progress għaliex l-oxytocin jibda jiżdied. Tajjeb. U hemmu meta l-mara tidħol fi ħlas attiv, meta dan progress kollu jitfit jimxi. All right. Ġifieri jibda jiżdied il-hormones li awtomatikament ħajżid il-contractions, ħajżid l-uġieħ. Eżatt, u l-contractions jimbuttaw ir-ras l-isfel kollox biex is-cycle. Ekku. U meta ma jkunx hemm biżejjed contractions kif qed tajjeb inti mbagħad jingħata id-drib li ħajjagħmel l-istess xogħol. L-istess xogħol, eżatt. Tal-oxytocin, mhux hekk. Ekku, eżatt. Tajjeb ħafna, tajjeb ħafna. Rigward l-active stage of labor, nimmaġina u apparti li nafru wkoll tissuġġeruha li l-mara tibqa' active kemm jista' jkun. Ekku, dak kollu li semmejna fil-bidu għal-bidu tal-ħlas japplika wkoll għall-istadju attiv tal-ħlas. Anzi, huwa ħafna iktar importanti illi fil-ħlas fl-istadju tal-ħlas attiv il-mara tibqa' attiva. Għaliex jekk ħatoqgħod il-ħin kollu fis-sodda l-uġieħ jinħass iktar. Veru. Tajjeb. Once li il-mara tqum mis-sodda sempliċement anke tmur sal-bathroom biex tgħaddi pipì. Ħatħossha ħafna iktar aħjar. Din tal-pipì huwa punt ieħor li xtaqt insemmi minħabba illi il-bladder ġifieri il-borża tal-pipì meta tkun mimlija bil-pipì speċi ta' tibda tikkompeti mar-ras tal-baby. Huwa importanti li waqt il-ħlas, waqt l-istadju attiv tal-ħlas, huwa importanti li l-mara tmur il-bathroom u tgħaddi pipì kemm jista' jkun. Ħalli il-borża tal-pipì ma timpedix li r-ras tat-tarbija tinżel. Tajjeb, għax jekk ħanħalluha mimlija, ir-ras tal-baby ħatiqpa' l fuq. Lallu kemm interessanti di, all right. Plus li l-om tkun tixrob ħafna iktar ilma, idealment tixrob ħafna iktar ilma waqt il-ħlas, so ħajaqbad iktar pipì. Ekku. U ħafna mid-drabi li dan huwa fatt, aħna waqt il-ħlas ħafna mid-drabi nibdew nimmonitorjaw it-tarbija lura il-mara ikollha żewġ probes magħha bil-wire, forsi jekk ikun hemm bżonn anke f'dal-każ nagħmlu id-drip. Allura qisha l-om tibda taqta' qalba tmur il-bathroom, tibda tgħidha xi tneħħili daw, irrid inġor miegħi daw. Imma importanti ma nistħux
itolbu biex inneħħu kollox u morru l-bathroom. Ekku. Għaliex huwa importanti ħafna. Eżatt, u xi kultant anke forsi biex tbiddel il-position għax forsi jinna l-ewwel titlob il-ballun. Ma tgħidilha. Ma tibda tistħi. Ma mbagħad jidek tibda tistħi tgħid ma jaħa nerġa' ngħidilha għal xi ħaġa oħra issa, ma importanti għax issa tinfetaħ is-sodda u toqgħod bil-qiegħda, ġifieri. Il-mara taħseb li ħantu aktar xogħol il-midwife, imma fil-verità il-midwife tieħu gost bihom dal-affarijiet. Vera, jiena notajta fik dik, dejt tieħu gost bdejt nitolbok isma' ħa nipprova hekk, iva mela. Iva, għax Vera. iktar ma nippruvaw, iktar ma nkunu attivi waqt il-ħlas, iktar ħanaġu l-proċess, ħanejnu l-proċess. Jekk ħanoqogħdu fis-sodda, il-proċess ħajdum. Nkun. Tajjeb? U jiena kont ħassejt importanti ħafna wkoll li kienet differenza wkoll bej żewġ labors, għax peress li l-ewwel wieħed kont bl-epidure l kont awtomatikament fis-sodda, ir-raġel ħad iktar relax u qal bil-qiegħda, is-sapport tar-raġel. Is-sapport tar-raġel huwa importanti ħafna. Il-laħwa, anka li sempliċement jafaslek il-hot water bottle ma darek, jew kultant jagħmilek messaġġ, anka li jitfa' idejh fuq ix-shoulders tal-om li jisma' jingħataw, ovvjament ma jistax jieħu biċċa mill-ġieħ għax hemm British li jkollhom ħafna ġi li kieku jitħajru jagħmlu dak il-ħin xi jaraw il-marat bagħti jitħajru jaħdu ftit mill-ġieħ imma ma jkunux jistgħu. Ekku. Huwa importanti mill-bidu tal-ħlas imma bejn il-ħlas attiv u bejn l-istadju tat tranzazzjoni tal-ħlas huwa importanti ħafna s-support. Issa, it-tranzazzjoni tal-ħlas huwa l-istadju li jmiss li ħanitkellmu fuqu. Okay. U ħafna drabi f'dan l-istadju il-contractions jitqawwew iktar mill-li semmejna, jibdew jiġu iktar frekwenti u jiżdiedu fl-intensità iktar mill-li semmejna. U hawnhekk il-mara tibda tħoss jiset titlef il-kontroll. Tajjeb u trid kollox fejn ma riditx l-epidural, trid l-epidural. Dak il-ħin li huwa. U ma jkunx biss il-luġieħ li jibda jagħmilha verament skomda, imma hemm ukoll element tal-pressure għax issa l-ras qiegħda l-isfel hemmhekk u ma kull weġġa' ir-ras qed tafas fuq il-warrani, allura dejjem ħadħoss dak il-bżonn ma' kull weġġa' li trid titqanża, li trid timbotta. Allura apparti l-uġieħ irrid nikkontrolla wkoll dan il-feeling. U hemmhekk fejn jidħol is-support. Ħafna drabi il-midwife ħatejdilha li dal-istadju ħajgħaddi fi ftit ħin, importanti li żżomm kalma u tibqa' sana u jgħaddi. Tajjeb. Xi kemm idum dan it-transition? Ovvjament dan qed ngħidu on average għax dak kif qed inti tajjeb kollox kulħadd ikun differenti. Kulħadd ikun differenti. Naħseb hawn minn qas kważi jgħaddi minnu għax ġieli inti tenni Iva, eżatt, ġieli laqas nindunaw li l-mara tkun għaddit minnu tant kemm jaġġel il-ħlas. On average jisek laqas jista' tgħid għaliex ukoll jiddependi skont mill-mara kemm tkun attiva, skont il-pożizzjoni tar-ras, għax jekk ir-ras tkun niżlet f'pożizzjoni ideali, allura it-tranzazzjoni tal-ħlas ħataġġel iktar ħafna mid-drabi. U nindunaw li qisu spiċċa dan l-istadju għax l-om tibda tħoss mbagħad il-veru bżonn li timbotta. Li timbotta. Mhux ġast il-pressure hemm isfel, imma tħoss il-bżonn li timbotta. U ħafna drabi dak il-ħin il-midwife teżamina l-om u malli siba 10 cm miftuħa, ġifieri l-waqt tal-utru jkun tela kollu ma jkunx għadu jinħass on examination. Tkun qed tinħass ir-ras biss. Il-laħwa. U mbagħad l-om tibda timbotta. Nibdew naraw progress, nibdew naraw ir-ras ġejja bil-mod, ħafna drabi ninkoraġġixxu il-missier jiġi jara ftit biex anka lila jimmotiva jidilha vera ġejja u tkompli timbotta. U fl-aħħar il-baby jitwieled. Naħseb dik hija l-iktar ovvjament inkunu tinħossu kollox aħna l-ommijiet, imma li ma tkunx tista' tara. Jiena niftakar inti kont qed li vera u xaru hija ħossa.
Għax ukoll Għax it-tifel tiegħi kellu ħafna xar. vera kellu ħafna nokla. Imma il-fatt li ma tkunx qed tarix id-darba rajt ir-ritratt waret il-raġel dak kien miftuħ hekk, ġifieri. Mela. Għax kollha tħoss, ma tkunx qed tirrealizza fil-verità x'inhu jiġri. Ekku, fil-verità dak li mbagħad nibdew naraw waqt li ras tkun niżla, dak ikun il-Bert Kanal minn fejn irid jgħaddi. L-għonq tal-utru jkun tela kollu. Mbagħad ġifieri ma jkunx involut, ikun 10 centimeters miftuħ, tajjeb. Mbagħad jibda niżel ftit sakemm ultimately jitwieled. Issa f'dan l-istadju jiena nemmen li l-istint tal-om huwa importanti ħafna. Aħna vera nigwidaw l-om fix ħin għandha tonfuħ u fix ħin għandha timbotta. Imma huwa importanti li qabel ma jasal il-ras, qabel ma tasal f'dan l-istadju fejn l-istadju tal-aħħar literalment push. Il-mara għandha timxi ma dak li qed jgħidilha ġisimha. M'hemm xejn jew ħadd aħjar minn dak li hi tkun qed tħoss, jiġifieri għandha timxi ma dak li hi tkun qed tħoss. Mill-istint. Mill-istint. Tajjeb, fil-maġġoranza tal-każijiet f'dan l-istadju, l-om li għandha bżonn huwa fiduċja fiha nnifisha, determinazzjoni, is-sapport ta' min qed ikun qed jakkumpanja waqt il-ħlas u l-midwife biex tassistiha fit-twelid tat-tarbija. Il-midwife se tkun qiegħda hemmhekk biex tara li kollox miexi normal u biex ultimately il-koppja tgawdi l-mument sabiħ tal-ħlas tat-tarbija tagħhom. Ikun rewarding ħafna, vera l-aħħar momenti jkunu ta' tbatija kbira. L-aħħar momenti the most challenging, I would say, għax kemm l-om u kif ukoll il-missier, għax il-missier tajjeb illi ninkluduh ukoll fl-istorja, ikunu ejjew it-tnejn li huma. Ekku. Fuq l-om l-uġieħ ħajkun fuq għan-nifisha, imma l-missier ma tantx ikun qed iħoss li fjara. Ġifieri s-sapport m'għandux ikun biss lejn il-mara, ikun lejn ir-raġel ukoll. Għax finalment l-esperjenzi hija mhux tal-mara biss imma tagħhom jew inkella ta' min qed ikun qed jakkumpanja wkoll il-mara. Ekku. U jiena nammira ħafna is-sapport illi tagħtu intom. Fl-aħħar naqra jkun xi ħaġa. Ejja, ħatara l-baby ħasra l-aħħar naqra fadallek, vera. Il-motivation ta' tkun kbira li bot at some point hekk. Ejja minn hemm, ħanaraw, ovvjament jekk pereżempju ma tkunx tafx ħajkollok speċjalment, ejja ħassra ħanaraw mhux boy jew girl. U ovvjament minn ikun nafsa jkollu ejja ħanaraw jiġri jkunu ddeċtew l-isbiet, ejja fl-aħħar ħanaraw ħilliem pereżempju. Ħansemmi sem it-tifel tiexina fil-kbir kont nafsa jkolli allura jista' tgħidli ejja ħanaraw ħilliem. Ovvjament inti bdejt tgħidli ejja ħanaraw ikux tifel jew tifla, iżda kien surprise. Huwa mument sabiħ. L-aħħar momenti awtomatikament jiena kemm kull ħlas li nassisti l-aħħar momenti awtomatikament jisa l-motivation tiżdied minn kulħadd, minn kull min ikun fil-kamra, x'mument sabiħ ħafna. Mument intimu, mument uniku wkoll għax ta' qabel ma anke jekk ikollok it-tieni u t-tielet, ta' qabel mhux ħajkun l-istess ħadd-tieni jew it-tielet, ħajkun differenti żgur. Ħanżel minn naqra punt li ħafna parents, ommijiet fil-verità jinkwetaw. Ħafna ommijiet jinkwetaw li waqt il-pushing ħajamlu koko. Jinkwetaw għaliex aħna ngħidulhom, aħna anke waqt il-classes u kif jitalmu meta jmorru l-parent craft, aħna ngħidulhom huwa l-istess feeling tal-koko. Veru. U dak il-feeling iridu jagħmlu koko biex toħroġ ir-ras tat-tarbija ultimately. Issa daqsxejn koko billi joħroġ daqsxejn koko mhu jiġri xejn. Tajjeb aħna ara kemm naraw, jiġifieri, kollox ħajkun motti, jiġifieri m'hemm xejn ta' nkwiet.
u jekk tiġrilek la tkun l-ewwel waħda u lanqas l-aħħar waħda. Sewwa. Pero ħafna jimmaġinaw illi ħajamlu ħafna koko wkoll. Fil-verità ma jkunx il-każ. Tajjeb, tkun daqsxejn żgħira mal-bidu ħafna drabi tal-imbuttar u mbagħad jieqaf. In-natura dik li titlob u mbagħad jieqaf għax ikun irid joħroġ il-baby. Ikun irid joħroġ il-baby. Tajjeb, jiġifieri kollox min-natura. U l-pushing fil-verità jrid ikun qed tagħmel kokko, tibbotta fuq il-patata. Eżatt, eżatt. Aħina niftakar fil-kbir kont bdejt nipprova nibbotta fuq quddiem. Le, fil-fatt aħna nigwidawhom ngħidulhom illi la fuq l-onq. Tajjeb, la fuq il-wiċċ li jridu jużaw huma l-abdominal muscles, il-muscles taż-żaq biex jibbuttaw das li kieku ħajamlu koko. L-istess feeling, l-istess proċess. U naħseb kieku kellha toqgħod f'pożizzjoni l-istess pożizzjoni tat-toilet imma ovvjament fuq is-sodda. Il-gravità ħatejn iżjed. Il-gravità ħatejn iżjed u ġieli anka l-istint li trid tagħmel koko ħajjiżdied għax inti tkun f'dik il-pożizzjoni. Fil-fatt aħna llum il-ġurnata inqatet il-trend li l-om il-mara titqanżaħ timbotta fuq dara għaliex fuq id-dar l-istess jekk inti tkun mduda fuq is-sodda ħafna drabi ma tħossx dak il-feeling li għandek bżonn tagħmel koko. Ekku. Il-feeling tħossu jew eżempju tkun mixja, jew eżempju tkun bil-qiegħda, jew eżempju tinżel kokka, dak li tħoss. Veru. Fil-fatt aħna ninkoraġġuhom li jbidlu l-pożizzjoni ma joqogħdux fuq darhom, tajjeb, u joqogħdu eżempju jew fuq il-koppithom, jew inkella bil-wifqa, tajjeb, jew la ġemba wkoll, laqwa li mhux fuq id-dar. L-isptar Mater Dei ma jidhirlix li hemm imma inti tista' tgħidli iktar milli ngħidlek jiena. Hemm aċċess biex twelleġu banju? Issa, banji għandna, però jistgħu jintużaw biss waqt l-istadji l-oħra tal-ħlas li semmejna. Waqt li l-om tkun qed timbotta, ħafna mid-drabi l-om tiġi nkoraġġuta illi toħroġ mill-banju u mbagħad u tibda timbotta f'pożizzjoni li tixtieq barra mill-banju. Tajjeb ħafna. Wara li jitwilet il-baby inkunu wasalna fl-aħħar stadju tal-ħlas issa. Fl-istadju imminenti ta' wara l-ħlas fejn tkun issa trid toħroġ is-sekonda, il-placenta bl-Ingliż tajjeb. Dik li narawha żejda. Dik li narawha żejda u kera miskina. Ija ħasra. Uħut mill-missirijiet ikunu interessati fiha ma jkunu jridu jieħdu ritratt, imma l-hom ħafna drabi ma tkunx trid tara. Imma tilab ir-rwol importanti ħafna waqt itqala għaliex mingħajra it-tarbija ma tikbirx. Ħafna mid-drabi il-proċess ta' twelid tal-placenta jieħu ftit minuti wara l-ħlas u ħafna drabi toħroġ b'mod spontanju b'daqsxejn assistenza mill-midwife u billi timbotta ftit żgħira l-om. Taħsbux li xi imbuttar bħalma l-mara tkun għamlet biex ħarġet it-tarbija. Il-placenta ma jkollix għada, tkun żgħira, allura ħa toħroġ anke 2 jew 3 pushes, tajjeb. Qabel ma ħafna drabi ninkoraġġixxu l-om tibda timbotta, il-midwife ħafna mid-drabi tiċċekkja li l-utru qabad triqtu lejn l-għadam tal-pelvis. Ukoll tibda tinnota illi it-tul viżibbli tal-kurdun żdied. U dak ifisser illi l-placenta tkun inqalet mal-ħajt tal-utru u bdiet triqitha l-isfel lejn is-cervix, lejn l-onq tal-utru u eventually lejn il-birth canal biex toħroġ għal-barra. Ekku. Issa, ikun hemm każijiet fejn il-placenta tkun daqsxejn rasa jibsa, tajjeb u tiqpem ġew, ikun hemm każijiet. U f'dan każ ħafna mid-drabi il-midwife jekk l-om ikollha ħsieb li ħatredda,
ħafna drabi tinkoraġġixxiha biex tibda tredda. Okay, biex forsi tistimula through the hormones Ekku, nimmaġina. through the hormones u il-hormones ħajaffettwaw l-utru ikompli jaħdem biex Alright. il-placenta tinqala. Okay. Tajjeb. U ħafna drabi wkoll tinkoraġġixxiha timxi tmur il-bathroom, tipprova titqanżaħ daqsxejn. Alright. Għax bħalma l-baby ħanajnuh bil-gravità meta niċċaqalqu, l-istess Alright. il-placenta. Tajjeb, tinsiex dawn meta ħajinqala l-placenta trid tinżel l-isfel biex Ekku. eventually toħroġ. Ekku. Ħafna mid-drabi toħroġ waħedha is-sekonda. Imma f'każijiet li tiqpa twebbis rasa, il-midwife ikollha bżonn tinforma lit-tobba biex jħorġu il-placenta b'mod manwali. Alright. Tajjeb, ħafna drabi din il-proċedura biex inżommu l-om komda dejjem namluha taħt il-loppju, allura jkollna bżonn immorru fit-teatru. Alright. Tajjeb, Meta tgħid l-oppju torqod kollha jew raqdwa nofsa xorta, jew l-oppju lokali. mhux neċessarjament torqod kollha, l-oppju tipo ta' epidural Alright. jew spinal. Laqwa li ma Alright. tibdix tħoss mill-qatt Mill-qatt l-isfel, ma tajjeb. jkollix bżonn torqod kollha. ħafna Alright. drabi. U jekk wara li toħroġ il-placenta, jekk ikun hemm bżonn xi punti isiru fit-teatru wkoll. Alright, tajjeb, tiġi 2 in 1 in a Ġifieri way. tiġi 2 in 1. Jekk imbagħad il-placenta tkun ħarġet b'mod spontanju, il-punti dejjem isiru fil-kamra fejn tkun ħelset l-om. Alright. Sakemm ma jkunux punti illi jridu ftit iktar attenzjoni. Alright. Okay? U mbagħad jibda il-parti is-sabiħ ta' wara tal-ħlas. L-isbaħ biċċa. Isbaħ biċċa, aħna nsejħula the golden hour. U żgur, sewa ma sibx li jista' jkollha jisem aħjar minn hekk, veru. The It is golden golden. hour. It is. Huwa sija speċjali, ħin speċjali fejn l-om, il-missier jew inkella min qed ikun qed jakkumpanja l-om u t-tarbija jingħaqdu flimkien. Ekku. Importanti li f'dan ħin ikunu viċini ta' xuxin, jagħmlu skin to skin. U meta ngħidu skin to skin importanti, mhux eżempju inlibsuhom xi vest u mbagħad impoġġuhom fuqna. Okay. Skin to skin, ġilda ma' ġilda. Ġifieri l-om jekk għandha xi libsa jew inkella l-missier jew inkella min ikun hemm fil-kamra, jekk għandu xi flok irid ineħħih. Alright. Biex it-tarbija titpoġġa dirett Okay. fuq il-laħam. Biex nżommuha komda kemm jista' jkun, nżommuha sħuna għaliex meta tkun dirett, anka meta nżommu jdej xuxin. Eżatt, eżatt. Nikreaw isħan, naħseb Ekku. wara ġisem ma ġisem fl-imkien. Inżommuha komda u ngħinuha tgħaddi għat-tranzazzjoni tal-ħajja ta' barra. U żgur, għax għat-tarbija ra xi tranzazzjoni tkun Dik tkun din. l-ewwel darba li ħadet in-nifs, Ekku. li rat id-dawn ta' barra, li issa qed tisma' illi l-ħna ħafna iktar viċin milli kienet Ekku. tismagħhom qabel. U tibda anka tarbija tirrealizza li issa mhux il-placenta ħaddija xtikol, ħaddija nutrijenti, issa trid hi tagħmel l-effort. U nibdew naraw li t-tarbija f'dal ħin tipprova routing biex tixrob. Ħafna mid-drabi. Issa jekk l-om ikolla ħsieb li tredda jkun dan il-moment fejn tibda tredda. Jekk le, jekk vera naraw il-baby interessata u l-om tkun tixtieq tagħti botil, nistgħu ntula dak il-ħin ukoll jekk naraw it-tarbija interessata. Dan moment ta' skin to skin isir jisum minn wara li jinqata' l-kurdum sa qabel imbagħad jieħdu t-tarbija biex ilibsuha. Ara, aħna eżatt x'ħin titwielet it-tarbija nimsħuha ħalli ma teqpax imxarba x'imbagħad tiksa. Żgur. U mill-ewwel x'in tkun għadha mqabbda mal-kurdun u mal-placenta inpoġġuha fuq l-om. Alright. Eżattament, eżatt wara. Inħallu il-kurdun ħafna drabi imqabbad mat-tarbija biex kemm jista' jkun
tieħu dak id-dem kollu li jkun inġema fil-placenta jingħat lill-baby. All right. Tajjeb. U mbagħad eventwalment once li naraw illi il-kurdun ma ċandu polz meta tħossu, tajjeb, u taraħ void fejn qabel kien blu bil-ħjud bojot, taraħ issa li ġi abjad kollu, għax id-dem ikun ingħadda kollu u l-polz ikun waqaf, il-placenta tkun waqfet taħdem mbagħad. Il-missier mbagħad jew inkella min ikun mal-om ninkoraġġuh jaqta' l-kordunu. Tkun il-moment sabiħ. Fej joħossuhom li jisamtaw kontribut fil-ħlas. Jisom li dak il-ħin qataw isma' daqshekk. Ekku. U ġifieri il-placenta tkun ħarġet mela. Issa dak il-ħin il-placenta tkun għadha ġewwa. All right, ġifieri jinqata' waqt il-placenta tkun għadha ġewwa. Iva. All right. Ma jkun ġara xejn, ġieli tant kemm kifet, tant kemm iseħħ kollox f'daqqa illi imbilli il-baby kun għadu mqabbad mal-placenta u l-placenta toħroġ ma jkun ħaġara xejn. Il-kurdun jista' jinqata' at any point. Tajjeb. All right. Imbagħad bażikament toħroġ is-sekonda. Mela, il-golden hour li huwa l-isbaħ bed fl-opinjoni tiegħi. X'jiġri wara mbagħad ħalli anke forsi ġenituri qed jistennew tarbija jifhmu wkoll x'se jsir wara għax tibqa' fid-delivery suite. Wara l-golden hour ħafna mid-drabi l-om jibda jħossa daqsxejn aħjar ukoll jekk ikun hemm bżonn xi punti jkunu saru, it-tarbija tkun xorbot, bħala familja jkunu ikkalmaw daqsxejn. Mbagħad wara naraw illi l-om ngħinu l-om tqum minn ġo sodda, noħdula l-pressjoni u t-temperatura biex naraw illi il-parametri huma stabbli u tmur tinħassel. Tajjeb, tista' tinħassel bl-assistenza tar-raġel jew inkella min ikun hemm magħha, jew inkella forsi anke tidħol il-midwife magħha. U ħafna mid-drabi jgħidu ilek once tieħu shower ħadd ir-ruħ. Il-laħwa. L-ewwel għax tkun għajjejt u tkun oroqt. Tajjeb. Imma wkoll għax ikollok dak il-mument 5-10 minuti fl-aħħar waħdek f'kamra. Imbagħad l-om tkun tista' l-om flimkien mat-tarbija ikunu jistgħu jmorru fis-sala ta' wara l-ħlas. Tajjeb, Mater Day jisimhom Obstetric Ward 1 u Obstetric Ward 3. Okay? Mhux ħafna mid-drabi issa bdejna anke bil-visiting hours. Kont ħanejdlek. Visiting hours, il-missier jista' jibqa' magħha il-ġurnata kollha bil-lejl kollu. Huwa importanti wkoll li jibqgħu flimkien għaliex anke l-om sakemm it-tarbija tkun qed tistrieħ hi kollha moħħha mistrieħ u tkun tista' torqod ftit. U issa bdew bil-visiting hours ukoll għal nanniet, għazzijiet. Xi ħaġa sabiħa dik. Jiena m'esperjenza jtix fit-tnejn li huma ħebba l-COVID imma naħseb dik xi ħaġa sabiħa li xejn toħroġ mid-delivery suite issib li xi ħadd jistenni kek b'xi naqra bżieża. Naħseb ikun mument anke l-om. Tkun rewarding dik il-biċċa. Mument tal-familja. Tal-familja, ekku. U mbagħad nimmaġina li ovvjament jagħmlu xi ħin l-obstetric wards jiddependi skont il-każ, imma ħafna drabi qisu wara ħlas normali tagħmel ġurnata u nofs jumej skont fiex ħin tkun ħelset. U mbagħad wara ċesarja qisu wara 2 nights, 3 nights tmur id-dar. Tajjeb, ma f'dal każ aħna tkellimna fuq il-ħlas normali llum ħafna mid-drabi wara 2 nights tmur id-dar. U id-dar jiġu jarawha l-midwives tad-DLM, tad-Discharge Liaison Midwives tal-komunità biex jaraw li l-om irkuprat sew, it-tarbija qed tiġi akklimatizzata wkoll għall ħajja ta' barra, qed tixrob kif suppost, tgħaddi pipì, tgħaddi koko.
That's all. U jkollha bżonn xi ħaġa dejjem mbagħad tista' tkellem il-midwives tad-DNN. Ekku, vera. Jiena fil-fatt ħanuħu dal-punt biex nagħlqu wkoll. Naħseb hija l-iktar professjoni il-midwives vera ta' li issibhom minn qabel, kemm waqt itqala ġifieri, waqt il-labor jiena fl-opinjoni tiegħi kontrajtkom jiskom anġli, u anka wara s-support ta' wara kemm well baby clinic, kemm il-midwives li jiġu d-dar, ġifieri vera il-ġenituri li forsi tistennew jew għandhom tarbija ġdida ma jiddejqux jitolbu l-għajnuna jekk ikun hemm bżonn, għax ħajsibu min jgħinhom. Kull stadju huwa importanti li f'kull stadju huwa importanti li l-om u l-koppja ikolla s-support kemm mill-familjari u kemm anka mill-professjonisti inkluż il-midwife. Xi punt żgħar nixtieq nagħmel huwa illi wara l-ħlas huwa normali ħafna, komuni ħafna illi l-om fil-li jħossuhom tajbin, fil-li jħossuhom ħżiena, fil-li jkunu irritabbli u mdejqin, fil-li jixtiequ joħorġu mbagħad qabel joħorġu jinqatalhom l-aptit. Huwa normali ħafna. Ħafna mid-drabi dawn is-sintomi ikunu matul l-ewwel ġimagħtejn ta' wara l-ħlas ikunu qegħdin hemmhekk ġejjin u sejrin. Imma wara ġimagħtejn l-om għandu jħoss aħjar. Okay? Jekk ma jħossix aħjar, importanti illi tirrikorri għall-għajnuna. Illum hemm is-servizz tal-perinatal mental health, midwives, tobba li jieħdu ħsieb is-servizz u huwa importanti ħafna illi jekk tħoss il-bżonn li għandek bżonn titkellem, tmur u titkellem. Niftakru illi ħafna mid-drabi ma tkunx waħdek li għaddejja minn dak il-perjodu. Rridu nifhmu dinja bħalma hija bidla kbira t-tarbija, hija bidla kbira għall-mara. Għall-mara. Ġifieri hemm persuna li qed tiddependi kompletament fuq il-mara u dik ir-responsabilità ovvjament. Mhux kulħadd jaċċettaha bl-istess mod, fis-sens u kulħadd jieħu il-ħin tiegħu biex jekklematizza s-sitwazzjoni fejn qabel kont toħroġ u f'nofsija 3 kwarti tlesti u tkun barra, meta jkollok tarbija ħafna drabi tittaħseb minn satejn qabel. Issa hawn min għalih mixejn ta' barra minn hawn imma hawn min illi jħossu daqsxejn iktar overwhelmed. Tajjeb. Il-sintomi li semmejna fl-ewwel ġimagħtej jissejħu postnatal blues. Li ħafna drabi jgħaddu. Imma sintomi illi ma jgħaddux u jevolvu f'perinatal depression, eżempju, postnatal depression, ikollhom bżonn iktar attenzjoni. Tajjeb, u importanti illi nitkellmu fuq dak li nkunu qegħdin inħossu. U hawnhekk qed nirriferi kemm għall-om u kif ukoll għall-missier. Għat-tnejn li huma għax il-missier għalkemm ħafna drabi ma jurix imma jkun għaddej minn ħafna wkoll. Tajjeb ħafna. Is-soċjetà isa titfa' l-focus tagħha fuq l-om u tinsa daqsxejn il-missier imma m'għandux ikun. Il-missier għandu jkun inkluż ukoll. Mhux kien parti fundamentali, forsi ma għamilx ix-xogħol li ħareġ it-tarbija ma li jkun hemm l-om. U l-bidla hija lihom ukoll u naħseb li għall-irġiel xi kuntant il-bidla tkun iktar ħarxa għax il-fatt li ma jkunux qed iħossu t-tarbija ġo fihom. Xi kultant forsi tkun aktar surreali għalihom illi f'daqqa waħda minn 2 ġew 3 li vera kien hemm bniedem jew bniedma tikber ġol ġisem tal-partner tagħhom. Ħafna drabi meta l-om tinduna li pregnant u mbagħad qisu mal-ultrasound il-missier jaċċetta iktar l-om tkun ilha li jaċċettata għax tibda tħoss id-dardir, etc. Ma tiskanta hija iktar diffiċli fuqhom li ma tħoss xejn minn titara xejn u mbagħad fl-aħħar għandek ir-riżultatu. Jaf tkun daqsxejn overwhelming. Importanti li ma ninsewhomx ukoll. Grazzi ħafna Nadesh tal-informazzjoni
tal-enerġija sabiħa tiegħek. Jiena persuna fuq tiegħi ma jirnexxilek tikkalmani. You're welcome. Grazzi ħafna. Kien pjaċir tiegħi u nispera li qajjimna kuxjenza dwar il-ħlas normali. Bla dubju ninsab ċerta, u ninsab ċerta u kollha ħajsibuh useful ħafna dawk l-ommit li tistennew tarbija li jiena bħala persuna ħanejtek nippreferi li nkun informata ftit il-proċess kif ħajmixi, kif edna jaf ma jimxiex hekk, jaf ikun ħafna iktar fast, jaf ikun vera slow tgħaddi minnhom kollha, ma nippreferi li bej wieħed u nkun naf se jiġri. L-informazzjoni oħti l-irf, jiġifieri importanti ma niddejqux insaqsu, ma niddejqux nitalmu. Għax meta mmorru ħlas preparati, inħossuna iktar konfidenti li jieħdu ċertu deċiżjonijiet. Kemm waqt it-tqala u kemm waqt il-ħlas u anke wara. Ekku. Grazzi ħafna. Grazzi.